One News jista' jiżvela b'mod esklusiv li l-istqarrija maħruġa l-erba' filgħodu mill-Partit Nazzjonalista b'attakk fuq l-Speaker Angelo Farrugia kienet miktuba mill-Kap de facto Nazzjonalista Kerry L'Aquilina u li l-grupp parlamentari ma rajiex qabel ħarġet. Fil-fatt jirriżulta li waqt il-laqgħa tal-grupp parlamentari ta' tlieta, Bernard Gregg fetaħ il-laqgħa billi b'ton baxx talab li l-Aquilina jkun inqas aggressiv fil-Parlament. Ir-risposta ta' Aquilina b'daħka sarkastika kienet li hu xi drabi ikun imqareb. Iżda l-grupp parlamentari nazzjonalista sab ma' wiċċu stqarrija kontra l-Speaker. One News infurmat kif id-deputati nazzjonalisti ma kinux rawaw li nkitbet minn Kerry L'Aquilina. Deputat nazzjonalista li tkellem ma' One News fuq il-kundizzjoni tal-anonimità qal li n-nies speċjalment iż-żgħażagħ jistennew stil ġdid ta' politika mhux dawn it-tattiċi aggressivi li żmienhom għadda u jgerxu lin-nies mill-politika. Hemm bost oħrajn li jaqblu ma' dan, iżda ħadd mhu lest jiffaċċjah għax dan sar akbar mill-partit u Gregg jibża minnu wkoll u joqgħod għalli ordnalna. Il-fattur Kerry L'Aquilina fil-PN ilu snin twal jiddomina l-istess partit. Fil-fatt kellu saħħ enormi waqt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. Kien wieħed mill-perċi mesewlieni meta li Adrian Delija qaċtuh minn kap u issa ħa kontroll assolut tal-PN taħt it-tmexxija dgħajfa ta' Gregg.